Iċ-ċelebrant tal-qoddiesa tal-lejla huwa r-rettur tas-Santwarju Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kemm hu għażiż, kemm hu sabiħ li tħalli lill-Alla jiltaqa' miegħek. Illum niċċelebraw il-familja mqazza, Ġesu, Marija u Giuseppi. Hemmhekk hemm kull familja, mhux biss dawk miġbura hawnhekk imma anke tiegħek illi tinsab il-bogħod, forsi lilien minn xtutna jew permezz tal-mezzi soċjali. Nistednuk biss tasal wasla hawnhekk anke fl-ispirtu f'das-santwarju tal-Madonna ta' Pino. U issa li tħallna f'dan il-post u inti tixtieq tidħol f'dan l-ispirtu, ejjew nitolbu maħfra minn nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Flimkien. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, roddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema,
Alla missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ilqa talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla inti tajtna eżempju mill-isbaħ fil-familja imqazza. Għamel li nsiru nixbħuha fil-virtujiet tal-ħajja tad-dar u fir-rabta tagħha ta' mħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Il-mulej għolla l-missier fuq it-tfal u saħħaħ dritt l-om fuq l-ulied. Min jibża minn missieru jagħmel tajjeb għal dnubietu u min iweġġaħ lill-ommu qisu qed jiġma f'teżor. Min jibża minn missieru jifraħ b'uliedu u meta jitlob jinstama'. Min iweġġaħ lil missieru ikollu għomor twil u min iserraħ lill-ommu ikun qed jisma' mill-mulej. Ibni, iqaf ma' missierek fiex juħitu u matul ħajtu tweġġalux qalbu. Ukoll jekk moħħu jeħfif għadru u tonqsux mill-ġieħ meta għadek f'saħħtek. Għax il-ħnina ma' missierek ma tintesix, imma tinadalek biħlas għal nubietek. Il-kelma tal-mulej. Nejdu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' idejk inti tikol, ħini int u risqek tajjeb nejdu. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammila fl-irkejjen ta' darek u liedek bħal xiter ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek nejdu. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sijon. Jalla tara il-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha ngħidu. Ħini kull min jibża mill-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolissin. Ħuti, intom il-mażulin ta' Alla, il-qaddisin u l-maħbubin tiegħu. Ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, tieba, umiltà, ħlewwa u sabar. Stabru b'xulxin u jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħaddieħor, aħfru lil xulxin bħalma l-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li hi l-qofol tal-perfezzjoni, ħalli slim ta' Kristu jisaltan il-qalbkom, dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed u ta' dan inroddu ħajr lill-Alla. Ħalli l-kelma ta' Kristu tammar sħiħa fikom għalmu bl-erf kollu u idbu lil xulxin b'salmi u n-nijiet u bana spiritwali u b'ratt il-ħajr kantaw b'qalbkom in-nijiet lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu
għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu u roddu ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Intom nisa miż-żewġa obdu lil żwieġkom kif għandu jkun fil-mulej. Intom imbagħad irġiel miż-żewġa ħobbu n-nisa tagħkom u tkunu xibsa magħhom. Intom tfal isimgħu mill-ġenituri tagħkom f'kollox, għax dan hu li jogħġob il-mulej. Intom missirijiet la ddejqux lil ulidkom għax inkella jistgħu jaqtgħu qalbhom. Il-kelma tal-mulej. Ħalli jislim ta' Kristu jisaltan fi qlubkom. Ħalli l-kelma ta' Kristu tagħmmar sħiħa fikom. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta telqu il-maġi, der anġlu tal-mulej f'ħolm mal Ġuseppi u qallu: Qum, ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Ġuseppi qam, ħal it-tifel miegħu lill-ommu bil-lejl u telqu lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Meta miet Erodi, der l-anġlu tal-mulej f'ħolm mal Ġuseppi fl-Eġittu u qallu: Qum, ħu miegħek lit-tifel u l-ommu werġa' lura lill-art ta' Iżrael għax mietu dawk li kienu qed ifittxu l-ħajja tat-tifel. Ġuseppi qam, ħa miegħu lit-tifel u lill-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Erodi missieru baża jmur hemm. Imma billi sama li fil-Ludija kien qed isaltan Arkelaws, flok missieru Erodi baża imur hemm. Fuq twissija li kellu fil-ħolm, telaq l-inħawi tal-Galilija u mar joqgħod f'belt jisimha Nazaret biex hekk isseħħ dak li kien ngħad permezz tal-profeta ikun jissejjaħ Nażri. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qalb il-ferħ li tgħix il-liturġija meta fit-8 ijiem ta' wara l-miliet nitkellmu minn ottava ta' ferħ, 8 ijiem ta' festa li juru l-eku ta' dak illi ġara, jiġifieri Alla tagħna kbir minn dejjem u għal dejjem jidħol fl-istorja tagħna fi żmien u jsir tarbija. U llum biex jorina kif verament trid jidħol fl-istorja tiegħi u tiegħek. Jurina missier li huwa Ġuseppi u jurina Marija ta' Nażaret. Bejn l-ewwel tas-sena is-solennità ta' Alla u l-miliet il-ħadd ta' bejniethom ikun iddedikat lil dal-proċess li kull persuna jgħaddi minnu tissejjaħ familja u Ġesu wkoll ried li jidħol fid-dinja permezz ta' familja. Imma x'jiġri? Il-Vanġelu tal-lum x'jgħidilna?
Meta naqra'u l-Vanġeli ta' Ġesu tarbija għadu żgħir, nieħdu minn żewġ sorsi jew fonti. Wieħed kitbu San Luqa li ġie Malta flimkien ma' Pawlu u sintendi kellu l-possibilità li jisma' ir-rakkonti mingħand xi ħadd importanti, tant li jikteb bl-għajnejn u bil-qalb ta' Marija. San Mattew, il-Vanġelu li qrajna llum, bl-għajnejn u l-qalb tal-missier, tal-kustodju, ta' Giuseppe. U llum x'qed jurina? Li Ġesu kellu Erodi li kien jobodu. Rid joqtlu mill-ewwel. Il-ħajja ta' Ġesu kienet mill-bidu sa tmiem min irid isalbu, min irid ibiegħu, min irid jittradih, min irid jippersegwitah, min irid jitfgħu minn fuq sisa l-isfel. Kellu li dewwa. U aħna wkoll. Int li trid timxi wara Ġesu, neħħija minn moħħok, tajjara minn rasek li mhux se jkollok edewwa. Aħna ngħidu għandna edewwa tal-ġisem u edewwa tar-ruħ. Ħammollu bl-ewwel waħda. X'kienu l-edewwa tal-miliet? Ħansemmilkom 3 fil-qosor. 3. Illi jien l-ispirtu veru ma ngħixux. U allura nagħmel minn kollox biex ma nurix minn jien. U għalhekk ħafna nies ibatu f'dawn il-ġranet. Għax jidher l-icing sugar u ma niffaċċjax il-kejk, imma x'inhu l-iktar importanti? Il-qoxra jew il-qalba? Impressjonanti. Jien irid naċċetta li jien dajef, li jien nista' niżbalja, li jien bniedem li m'iniex perfett, li m'għandniex familja perfetta, li m'għandniex soċjetà perfetta. Irrid naċċetta illi imti araħ fuq ftit tiben, laqqas dar, fi żmien ibagħat il-ksieħ, ibagħati mhux biss it-tingiż tat-tiben imma t-tingiż tal-imsiemer jew it-toqob tal-imsiemer fuq is-salib. U aħna jidrilna li messejna s-sema bidejna u ma naċċettawx li aħna fi żmien u kollox se jkollu tmiem u jien limitat jew limitata. It-tieni żball dnub tal-miliet. X'kien? Li nimlew il-vojt. Sisa, imla, ixtri, jiġri. Il-konsumerizmu. Kif se nimlew il-vojt? Li ma safra, li ma fliexkun, li ma tipjib, li ma sustanza, li ma xiri. Araw x'veru. Intom kollha tgħidu ma x'baqa' mill-miliet. U mela l-vojt ta' maxtura vojta. Biex jurina illi l-qalb tagħna timtela f'dak il-vojt li Alla biss jista' jimlih. Alla biss jista' jimlih. U l-aħħar waħda li kien jidha ħafna Dum Mikiel mitfuna hawnhekk. Dum Mikiel Attart li jenna s-seminaristi qabel ma sirna qassisin kien jgħidilna intom l-ikbar dnub tagħkom taf x'inhu? Aljenati. Ifisser li għandna ħafna nies torduti. La nafu minn ġejjin, la rridu nemnu fejn aħna sejrin, bil-problema ejja ħanaħarbu u nużaw kull sustanza u kull ħaġa biex la naħseb fil-mewt, la naħseb fil-limiti, xogg kbir meta jinqalalna l-gwaj u l-gwaj jiġi fuq kulħadd għax ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd, m'hemmx tagħmel, hekk maġunin. U balla l-perikli tal-ġisem, loneliness, il-biża, l-inċertezza. Ara taħseb li ma tgħaddix minn dan. Għax għandna ħafna nies mhux kapaċi affaċċjaw il-verità. U kemm se ndumu naħarbu? Mbagħad hemm il-perikli l-oħra. X'inhu huma l-perikli l-oħra? Il-perikli tar-ruħ.
Jien wettek li nħobbok u ngħix fl-infedeltà, ngħidlek li nħobbok imma nikdiblek. Inqarraq bejk minn għalija, għax iktar inħobb niskrolja fuq mobile u minn hemm fuq biċċa laptop milli lilek li wettek li mħabba. Huwa għajna għall-iskjavitu tal-pornografija, waqajna għall-prostituzzjoni, waqajna għal dak kollu li jkisser soċjetà b'rispett li għandu jkun hemm bejn ġenituri u lietu ġenituri. Imbagħad kemm għandna edewwa spiritwali, kemm qed nagħmlu ħsara li nbedu liż-żgħażagħ li tfal tagħna mill-verità. Ma ngħinuhomx isibu l-verità. Araw il-preżenza ta' trabi tfal fil-knejjes, għammitta dik it-tarbija. Ħuda l-knisja, anki tidħol f'dal post biss, tirċievi l-barka. Għammitta rozza li pal wiċċek. Wasli l-oment il-Vanġelu, u hawnhekk ġej u nispiċċa it-tagħlim li jtina s-salm. Aħna rrispondejna 4 darbiet, ħini kull min għandu rispett lejn Alla, ħini kull min jibża mill-mulej. Imma aħna la baqa' għandna rispett lejn xulxin, ħanejdilkom ċarutont. U meta ma jibqalniex rispett lejn xulxin u da jinħass, aqas jibqa' rispett lejn Alla. U jgħid, ħini kull min jirrispetta l-mulej u jimxi fit-triq tiegħu, iwa u toroq li mhumiex ta' Alla. Jien nista' naqbad triq li hija ħażina. U li tħallila qalbi vojta, jiġifieri l-ekstra jrid nagħmlu jien, għax int biss għandek iċ-ċavetta ta' qalbek, għax lilek Alla ħalqek mingħajrek, imma ħallik fil-libertà u ma jsalvakx mingħajrek, mingħajr l-iva tiegħek. Mix-xogħol ta' jdejk inti tiekol, ħini jient u risqek tajjeb. L-ambjent tad-dar, il-preżenza tal-missier, tar-raġel, tal-maskil hija importanti. Kważi l-idejn, il-muskoli, l-idejn. Imma l-preżenza tal-om hija l-qalb. Il-preżenza tal-mara fid-dar hija ċentru, hija l-qalb. Kemm għandna orfni ngħixu taħt l-istess saqaf, ma narawx l-uliedna. Kemm għandna orfni moderni, bil-mod kif qegħdin nkunu preżenti jew assenti għal dak li għal imħabba. Għax jien nitgħallem inħobb jekk insib min iħobbni. Jien nitgħallem nirrispetta jekk sibt min jirrispettani. Jien nitgħallem naħfer għax xi darba doqt is-sabiħ tal-maħfra. Martek tkun bħal dilja ammila isemgħu fl-irkejjen ta' darek. Aħna ma għandniex sapporta id-dar, kulħadd jiġri. U min jiġbor għal-familja? Martek tkun bħal dilja ammila fl-irkejjen ta' darek. Ara, x'qed jgħid is-selmista, jiġifieri timla saħansitra dak li suppost anki huwa vojt l-irkejjen tal-qlub u liedek bħal xitel taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Min kull imkien niklu ma l-mejda tad-dar u mbagħad biex taxxaq xi waqqajna l-esperjenza ta' ġabra fid-dar madwar il-mejda waqqajna wkoll l-ikla madwar il-mejda tal-artal. Tlifna dik tad-dar u issa qed nitilfu dik tal-artal. L-Ewkaristija, ara kif ikun imbirek jispiċċa s-salm. Il-bniedem li jirrispetta lil-mulej. U kieku nirrispettaw nidow, nivvintaw id-da. Anke fuq is-social media. Il-barranin ngħidulhom tkellmu bil-Malti. Għaw min jitkellem bil-Malti. Taf xejduli xi kultant, intom talmuni nidej bil-Malti. Għax iktar nisimgħu da. Ibirek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem. Tul ħajtek kollha. Ħin il-bniedem. Kemm hu għażiż hekk il-figura ta' dak il-missier fil-kustodju li jipproteġi l-Ġesu San Giuseppe. Maqbad it-tarbija, aqbad il-martek. Kien id-dar Alla sabu f'postu. Itlaq l-Eġittu,
Immissamiet Erodi, tirbaħhom jint l-edewa tiegħek, toqgħodx tibża. Alla ta' nikbar mix-xitan, Alla ta' nikbar mill-infern, Alla ta' nikbar mid-dnub tiegħek, Alla ta' nikbar mill-mewt tiegħi u tiegħek. Kemm hi sabiħa. Mat-tieni darba, issa Erodi spiċċa. U Erodi kien kattiv ta' biex toqtol il-demmek stess, biex ma jħodlokx is-siġġu. U kattiverja għandna vendetti, għandna tpattijiet, għandna ejra, għandna mibeda. U min se jeħlisna minn dan kollu? Min se jneħħi dal-velenu dissusa mis-soċjetà tagħna jekk mhux valuri ta' Vanġelu ta' mħabba u ħajja illi l-mulej Ġesu qed jagħtina anke mill-grotta ta' Betlem għax irid inissel il-paċi fil-qalb ta' kull bniedem. Imma mbagħad x'qalu l-anġli? Jekk għandek rieda tajba, glorja l-Alla u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jdirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem mis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, l-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti. Fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Ejja ngħidulu grazzi lill-Alla li qed ngħixu dawn il-ġranet, imma li nixxenqu biex ngħixuhom kif suppost. Inresqu t-talb tagħna l-Papa Ljun, kemm tagħna eżempji sbieħ, tagħlim mill-aqwa, xhieda ta' min kontinwament jipritka l-paċi biex jgħix fil-paċi għall-isqof tagħna Anton. Nitolbu biex ikomplu jagħtuna dan ir-raja spiritwali tagħna tagħlim meħtieġ għal kull familja. Nitolbu ismana. Ejjew nitolbu għal paċi. Mhux kulħadd għadda miliet fil-kwiet, kien hawn min kellu miliet ta' nkwiet, ma jimpurtax. F'dinja qegħdin, min tilef il xi ħadd ta' għażiż, min qed taħabbat wiċċu mas-solitudni, il-mart mentali, il-mart kroniku. Hekk nitolbu għal dawk li huma morda spiritwalment u ngħidu grazzi lill-Alla wkoll għal tant fejqan fil-qrar. Tistgħux timmaġinaw il-Madonna kemm ġabet grazzi f'dawn il-ġranet. Li mhux kulħadd għal ġolħajt, le. Għal dan nitolbu, ismana. Ejjew nitolbu hekk lill-mulej Ġesu. Tolbuh mill-qalb, hekk f'dawn il-ġranet. Quddiem il-ġenerożità tal-Maltin il-bieraħ. Hekk biex il-ġenerożità tkun xi ħaġa tal-qalb, aħjar ftit u batejt għalih milli ħafna u ma nafx kif qed jasal. Allura ejjew hekk ngħinu nkomplu nitolbu issa imiss id-dar tal-Providenza qed nibdew ngħinu. Dil-ġimgħa se nibagħtu l-ikel lil 300 familja. Grazzi anke lilkom li jentu ħalli dal-ikel jasal fil-parroċċi tagħna dawk il-familji li l-kappillani tagħna jafu verament li huma fil-ħtieġa. Nirringrazzjaw lill-Alla għall-Providenza u nitolbu, ismana. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek.
anke tiegħek li qed titlob magħna mid-dar. Għal dik l-om ta' 39 sena. Għal dak il-ġuvni ta' 22 sena. Għal dik it-tarbija ta' ftit xhur. Għal min m'għandux min jitlob għalih. Jew ġie tapinu grazzja ma qalax. Bi Kristu Sidna. Amen. Ġewwa fija Ġesu tfajjel frott imħabba ila jħalli jgħidabba. O Ġesu ħelwa tarbija ejja u twilek ġewwa fija Ġesu tfajjel. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej sagrifiċċju tal-paċi tagħna miegħek, għat-talb tal-Verġni Marija Omm Alla, għat-talb ta' San Ġusepp, wettaq il-familji tagħna fil-grazzja ta' sliem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, is-suħajl il-mulej Alla tagħna, sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna, dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek, hekk li aħna narfu l-Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġlu u l-arkanġli troni d-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bil-qalb flimkien intennu. Qaddis. Isma' witolar, bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smi. Mbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati għal-ħobs radd il-ħajr qasa tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana un quddimek biex naqduk. Mit-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Iftakar fil-qaddejja tiegħek Emanuel Briffa u l-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Iftakar fil-mejtin kollha. Nitolbu biex l-eżistana mejtin ikollhom miliet twelid għall-ġenna. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, xortina tajba hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj. U qed jgħidilna kif qal l-Anġlu Giuseppi, aqbad waħrab, aħraba dik il-kumpanija ħażina, aħraba dik l-attitudna ħażina, aħraba dik il-persuna li mhix martek, mhux ir-raġel tiegħek. Aħarbu dik l-attitudni ta' violenza fid-dar fejn uliet qed isawtu l-ġenituri partikolarment anzjani. Ejja hekk nidħlu f'dan l-ispirtu tal-liturġija tal-lum biex insalvaw il-familja Maltija fuq l-eżempju tal-familja ta' Nazzaret, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnat, ikun li tridin kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna l-nubiet bħalma naħfru l-minu għati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem, l-għaqda li jintrid fin tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Nejdu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej, titħol taħt is-saqaf tiegħek. Ejt kelma waħda. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nixevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ġesu, la tħallina qatt
ninferet minnek. Grazzi Sinjur Alla, u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. u li bentalla sar bniedem u għammar fostna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ġejt fostna biex turina l-wiċċ sabiħ tal-Missier. Ġejt fostna biex tfejjaq l-umanità marida tagħna. Ġejt fostna u ma nistgħux ma nwaslux lill-oħrajn għandek. Nitolbu
Missier l-aktar ħanin intajjixna bis-sagramenti tas-sema. Għamel li nimxu fuq l-eżempji tal-familja mqazza wara t-taħbit ta' did-dinja nissieħbu magħha fil-ġenna bi Kristu Sidna. Amen. Fit-tlet Ave Marijiet kif talbet il-Madonna minn hawnhekk għal min jixtieq joqgħod wara l-Qudiesa nixtieq li ngħidu grazzi lill-Madonna għal dak kollu li sar fis-santwarju bil-preżenza disponibbli ta' tant saċerdoti, konfessuri, tas-sisters tagħna, il-madre u l-komunità illi mexxew tant mumenti ta' talb u adorazzjoni f'din il-Knisja, das-santwarju. Imma nitlob ukoll għal kull wieħed u waħda minnkom li għażiltu li l-lejla taqsmu l-Ewkaristija u naqsmu l-kelma flimkien. Tant li jekk hemm minnkom minn wara jrid jidħol għal talba partikolari ftit minuti u tistgħu tidħlu fil-kappella u nitolbu flimkien. Issa l-aħħar sigħat fejn qed jibdew jingħalqu l-bibien tal-ġublew sewwa biex jagħlaq is-sena tal-ġublew tat-tama. Tinsewx lejliet l-ewwel tas-sena 31 ninġabru hawnhekk fis-6:30 u jkollna l-Qudiesa l-aħħar waħda li ssir għas-sena 2025 bil-kant u t-talba tal-innu ta' ringrazzjament it-Tedeum. Imbagħad minn filgħaxija nibdew ngħinu d-dar tal-Providenza. L-ġbir kollu li jsir fil-knejjes tagħna lejliet l-ewwel tas-sena. U n-nar l-ewwel tas-sena, jum il-paċi, festa kbira lil Madonna, Alla, natuh lil dak il-monument ħaj li beda dummi kila Zoppardi fid-dar tal-Providenza. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej mir, imbirkitli fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu, għadisa. Is-sofissija, nsalmula bil-qalb, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.